Għanna viżjoni ċara fejn irridu nwasslu lil Malta u lil Għawdex b'ekonomija bruħ soċjali fejn il-ġid li nħoloq verament jasal għand kulħadd. U għalhekk it-tema A Balanced Economy, A Sustainable Society għad-dokument ta' qabel il-budget li preżenta l-Partit Nazzjonalista. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt attività għall-Lawċin bħala parti mill-festi tal-55 sena mill-kisba tal-indipendenza. Adrian Delija qal li f'dan id-dokument il-Partit Nazzjonalista qed jagħti priorità wkoll lil-Għawdex bi proposti konkreti biex din il-gżira tgawdi bħal Malta mill-ġid li jinħoloq. Dan fil-waqt li jiġu indirizzati l-isfidi tal-insularità u taż-żgħażagħ Ħawċin. Dawn il-proposti inkludu fost l-oħrajn inċentivi fiskali għal kummerċ f'Għawdex li jgħinu biex jiġi attirat aktar investiment f'Għawdex fil-waqt li jsiru xogħlijiet infrastrutturali u ta' tisbieħ biex il-gżira tilqa l-isfidi tal-futur fosthom fis-saħħa u fl-edukazzjoni. Adrian Delija qal li s-servizz tal-Fast Ferry iweda oħra tal-gvern li baqgħet ma twettqitx. Din tiżdied ma' lista ta' wedijiet oħrajn marbuta mal-konnettività tal-gżira Awċija li l-gvern Laburista għamel u li dwarhom ma żammx kelmtu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar l-iskola medika ta' Barz u kif din minn dejjem qajmet itħassib li fuq qed jitkellmu wkoll l-istudenti minħabba assigurazzjonijiet li mhux qed jingħatawhom min-naħa tal-Ministeru tas-Saħħa dwar ir-riżorsi disponibbli għat-tagħlim fl-isptar f'Malta. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista u kapaċi jeleb l-isfidi min sejjer tajjeb natuħ il-wens li sejmu l-aħjar fil-waqt li jinelbu wkoll id-diffikultajiet li ħoloq il-gvern stess bil-modell ekonomiku tiegħu, speċjalment fl-ambjent u fl-infrastruttura, sfidi li qed jinħassu sew f'Għawdex ukoll. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista qed jipproponi metodu ġdid kif inkejlu tkabbir ekonomiku li jdur man-nies fejn jitkattar il-ġid iżda jiżdiedu wkoll l-ispazji miftuħa, barja nadifa u pajjiż isbaħ li jitgawda minn kulħadd.